Ittaħħil ir-repankrazju. Allura, x'tagħmel biha? Xejn hux, mela li xtaħħilek. Mhux affarijiet, u ħallini bi kwiet għax għandi dwejja. Ara li ieħor għandu dwejja, għajtlu. Għaliex għandek id-dwejja? Għax għadu kemm ġie furun għalli ħafna affarijiet koroħ u ma stajt nifhem xejn minnhom. Għalli wisq affarijiet koroħ u kif għadlek nofs l-affarijiet li għalli ma jagħmlux sens. U dak kemm iħawwad int. Allura dik x'kuruna hi? Dik tiegħi, jien ambaxxatur issa. Xiex infaqet titħaq. U storja twila li provajt ngħidilek dakinhar li l-kamra tiegħek ovvjament kif inhi miktuba bil-ktieb. Tista' tkun parti mill-istorja inti wkoll. Dik hija sabiħ tal-ktieb li f'ebda ħaġa oħra ma tista' ssew. X'katba kont tħobb taqra meta kont tifla f'Tampar? Mela meta kont tifla Tampar kont inħobb naqra ħafna kotbatin li tblajtin jiena. U wieħed mit-tib favoriti tiegħi kienet serje ta' kotba, kien jisimhom Emily Jane. Din kienet pupa. Kienet pupa partikolari li meta il-tfal li kienu jilagħbu biha ma kienux ikunu hemm kienet tqum. U kienet imqarba ħafna, kienet tagħmel ħafna praspar. Mbagħad il-bib tagħha li kienu toys ukoll kienu ġugarelli, kienu jispiċċaw irdu jgħinuha biex toħroġ mill-basla li tkun daħlet fiha din it-tifla. Ejwa, tkun daħlet ħafna affarijiet, ħafna problemi u jgħinuha biex toħroġ minnhom. Dak li li kont inħobb naqra, u kont inħobb naqra wkoll l-istejjer ta' Trevor Zara jiena. U minnhom, kemm hu l-iktar favorit tagħkom ta' Trevor Zara? Ma nara jkun. Meta qellibha bil-Malti u x'vera. Tajjeb, dak rajtu wkoll bil-Malti, ngħidli. Il-Borma Minestra, dak sabiħ dak il-ktieb ħafna.